Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-ġurnata tal-ħamis u aħna nerġgħu nkunu magħkom grazzi għalejjabet.com bil-programm Bassir. U fil-weekend li ġej għandna żewġ partiti jaħarqu immens fis-serja Taljana fejn ibdew is-Sibt fejn naraw lil Napoli kontra Inter. U mbagħad il-ħadd għandna konfront ieħor li jaħraq li huwa bejn Fiorentina u Bologna. Għax ta' min isemmi li Fiorentina qegħdin ankrati fil-qiegħ tal-klassifika kif ukoll partita bejn żewġ timijiet li dawn ma bdewx fuq nota pożittiva u qed ngħidu għal Lazio Juventus. Mela, Napoli Inter. Napoli ġejjin minn telfa, Inter ġejjin minn rebħa prestiġjuża. U għall-iskontru li jmiss fil-Maradona hija bet tawna dawn ir-rati. Rebħa għal Napli 2.62, draw 3.1, rebħa l-Inter 2.74. Meta tqis u tara dawn ir-rati li tawna tajjabet.com, wieħed janalizza l-logħba iktar hija msejħa li tmur x'imkien jew ieħor milli tiġi draw. Jien nemmen li Napoli wara id-disfatta ta' Turin nemmen li ġo fihom hemm dik iċ-ċerta labja li tagħtihom it-3 punti kontra Inter. Minħabba l-fatt li s'issa huwa punt fejn in-Napli jridu jippruvaw lilhom innifshom. Biss nistennew u naraw nhar is-Sibt. It-tieni logħba li ħanitkellmu fuq hija fejn naraw lil Fiorentina u Bologna. Kif diġà spjegajtilkom qabel, naraw lil Fiorentina ankrati fit-18 post li huma mhumiex eżatt fl-aħħar post minħabba l-goal difference iżda għandhom sempliċiment 3 punti. U fejn hawn il-Bologna qegħdin eżatt mat-treno ta' fuq, jiġifieri bi 13 punt. Mela, il-logħba tal-Fiorentina mal-Bologna tkun nemmen dwar daj għal coach Pioli. U f'din il-logħba qed naraw li l-Fiorentina qegħdin bħarira vantaġġati li jerbħu minħabba li l-odd tagħhom hija 2.66, 2.67 hija tal-Bologna li jerbħu fil-fatt il-lidro huwa 3.14. Nemmen li il-Fiorentina jekk wara nhar il-ħadd dawn mhux se joħorġu bit-3 punti, il-coach Pioli se jkun friskju enormi. Kif diġà anke tkellimna wkoll nhar it-tnejn u għamilna ċenna li waqt il-programm nottaw risposta, programm ieħor li jippreżentalkom il-Kamra Sportiva kull nhar ta' tnejn, qed naraw li Fiorentina issa wasal iż-żmien li jaqtaw il-frott. Inkella perswas li il-coach tagħhom ħajispiċċa ma' dawk li jirreġistraw ċajta parti. Mela, il-ħadd fid-9 skwart ta' flaxija ġewwa l-Olimpico ta' Ruma ħanaraw lil Lazio jilqgħu lil Juventus. Fejn naraw li tnejn li huma kemm Lazio kif ukoll Juventus biex għaddejjem minn xi forma. Speċjali fejn naraw li l-Lazio għandhom 2 punti u l-Juventus għandhom 12. Hawn min qed jgħidlek ukoll li hawn kriżi tal-Juventus biss. Nkunu sinċira li l-Juventus ma jkunux hemm fuq net fa' notizja. Imma dan kull tim ikollu ċiklu tiegħu. U hawn min anke qed jgħid li l-coach tiegħu Tudor jinsab fil-periklu jitkeċċa. Jien m'iniex tal-istess opinjoni minħabba l-fatt li l-Juventus kull m'għandhom il-bot mill-quċċjat huma 4 punti. U it-triq fadlilha. Mela, rebħa l-Lazio ejjabet.com qed jgħidulna li din tista' ssarraf rebħ ta' 3.01. Draw huwa imħallas 3.16 fil-waqt li rebħa tal-Juve hija mħassat 2.37. U għaw naraw li minkejja il-Juventus għaddejjin anke minn dal-perjodu mhux daqshekk tajjeb jew feliċi huma favoriti li jerbħu l-iskontru li ħajsir ġewwa l-Olimpico.
Dan kienet l-analiżi tiegħi, jien nemmen li kelli nagħti tbassira, jiena nemmen li Napli jerbħu mal-Inter, Fiorentina Bologna naħseb il-kriżi ta' Fiorentina ħadd kompli u tispiċċa billi l-coach jitkeċċa u nemmen li l-Juventus nemmen li l-Olimpico jespunjawh. Dan kollox għalissa Karparnis isellimilkom u tinsewx għalkemm nirringrazzjaw lil lejabot.com tal-li jisponsorjanna din ir-rokna, napprezza ħafna u nwastilkom del messaġġ jekk qed tilagħbu il-lob tal-azzard kunu responsabbli. Eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Grazzi Karl għall-intervent tiegħek illi għadek kif tagħmel fuq il-programm interessanti tagħna Tbassir u issa imis lili. Imis lili sabiex nagħmel id-debut tiegħi fuq dan il-programm u ntikom it-tbassir tiegħi fuq l-iktar ġixlobiet interessanti fl-opinjoni tiegħi dejjem li se jkollna fiċ-Challenge League din il-ġimgħa. L-ewwel logħba li nixtieq nagħti t-tbassir tiegħi fuqha hija l-logħba li se jkollna bejn is-Sirens u Santa Lucia. Dawn il-ġixtimiet illi milniex wisq li rajnihom fl-ogħla diviżjoni tal-futbol Malti kien fl-istaġun 2023-2024 l-aħħar li rajnihom jikkompetu fl-ogħla diviżjoni u issa dawn il-ġixtimiet jinsabu fiċ-Challenge League. U milli jidher milli qed trejna l-klassifika dawn il-ġixtimiet se jkunu b'saħħithom. Għaliex is-Sirens jinsabu r-raba' post u Santa Lucia jinsabu s-sitt post. Jiena it-tbassir tiegħi għal din il-partita ser ikun rebħa għas-Sirens. It-tieni logħba li jiena ser nagħti t-tbassir fuqha għal din il-ġimgħa hija il-partitissima li se jkollna bej il-Fgura kontra l-Melita. It-tim li jinsab it-tieni kontra t-tim li jinsab l-ewwel fiċ-Challenge League. Dawn il-ġixtimijiet illi bħalissa għaddejjin minn mument tajjeb it-tnejn li huma, din il-logħba ser tintlab fiċ-ċentenarju ta' Qali ġurnata qabel il-logħba illi għadni kif tkellimt fuqha tas-Sirens kontra Santa Lucia. Però din id-darba il-logħba tal-Fgura u tal-Melita sa tkun fit-tlieta. Jiena it-tbassir tiegħi għal din il-partita huwa li din il-partita tintemm b'riżultat ta' draw. Għaliex il-ġixtimijiet bħalissa għaddejjin minn mument tajjeb ħafna u naħseb illi ir-riżultat ta' draw huwa l-iktar riżultat illi hemm possibilità kbira li jkollna. Għaliex milli jidher dawn il-ġixtimijiet it-tnejn huma se jkunu b'saħħithom dan l-istaġun. Fl-aħħar mhux l-inqas jiena il-ġixtu players li se jkolli għajnejja fuqhom l-iktar waqt dawn il-ġixlobiet illi għadni kif semmejt huma Trezeguet Zammit tas-Sirens illi huwa Malti ta' 19 sena illi milli qed jurina għandu talent kbir u t-tieni player huwa Jesus Jebes tal-Melita illi dan beda l-istaġun b'mod bombastiku u diġà skurja 4 goals fil-3 logħbiet illi labu il-Melita. Jiena għallum dak kien kollox ngħaddi l-mikrofonu il-ħabib tagħna Roberto, grazzi tal-attenzjoni u narakom. Nilqakom għal parti tiegħi tal-programm Tbassir fejn jiena senata ħarsa lejn żewġ logħbiet tal-Kampjonat Premier Ingliż. Jiena żilt żewġ logħbiet. Dawn huma Arsenal Crystal Palace u Aston Villa Manchester City li t-tnejn se jintlabu l-ħadd fit-tlieta ta' wara nofsinhar. Arsenal Crystal Palace derbi ta' Londra.
Arsenal li jinsabu fl-ewwel post fil-waqt li Crystal Palace jinsabu fin-naħa ta' fuq tal-klassifika u kellhom bidu ta' staġun nistgħu nsejħu l-hekk pożittiv. Il-bets għal din il-logħba ta' ejja bet huma rebħa għal Arsenal 1.44, draw 4.40 u rebħa għal Crystal Palace 6.90. U bħalma juru dawn il-bets, Arsenal jibdew favoriti li jiksbu 3 punti għalkemm personalment nemmen li mhix ħatkun logħba daqstant faċli biex il-Gunners jiksbu 3 punti, apparti li huwa derby u derby bħalma nafu ikollok riżultat miftuħ għal kull eventwalità. Crystal Palace mhumiex tim li wieħed jista' jirbaħlu faċilment. U dan urewh f'dan il-bidu tal-istaġun anke bir-rebħa taċ-Charity Shield fuq iċ-Champions Liverpool. Però li kelli nagħti tbassir għal din il-logħba ovvjament nagħti rebħa għal Arsenal. Rebħa għal Arsenal tfisser li isaħħu posthom f'ras il-klassifika. Ovvjament jittamaw li t-timijiet ta' warahom Manchester City l-ewwel wieħed iwaqqgħu xi punti biex bekk it-tim immexxi minn Arteta ikun jista' ikabbar il-vantaġġ f'ras il-klassifika. Il-logħba bejn Aston Villa u Manchester City nemmen li hija logħba bilanċjata. Il-Villa kellhom bidu ta' staġun kemm xejn diżappuntanti, però pattew għalih bir-rebħa li kisbu fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet barra minn darhom kontra Tottenham Hotspurs, rebħa li nazzarda ngħid ma kinitx mistennija. Ovvjament issa jiffaċċjaw il-qawwa ta' Manchester City. L-odds ta' ejja bet għal din il-logħba huma rebħa l Aston Villa qiegħda 3.68, draw hija 3.74 fil-waqt li rebħa għal Manchester City qiegħed 1.88. Għalkemm dawn l-odds ipoġġu l-Manchester City favoriti li jiksbu r-rebħa ġewwa Villa Park, personalment naħseb li din aktar hija logħba ta' draw. Aston Villa bħalma qed wara r-rebħa li kisbu kontra Tottenham Hotspurs ma jaffordjawx li jerġgħu waqqgħu il-punti jekk iridu jiċċallenġjaw għal post f'kompetizzjoni Ewropea fit-tmiem l-istaġun. Rebħa kontra Manchester City għalkemm mhix impossibbli nemmen li hija diffiċli għax ovvjament Manchester City huma tim bi kwalità għolja. Ovvjament il-fatt li qegħdin it-tieni post tal-klassifika anke wara ż-żelqiet li kellhom iċ-Champions Liverpool. It-tim ta' Pep Guardiola nemmen li dal-istaġun se jagħmel dak kollu possibbli biex jerġa' jirritorna biex jieħu t-tron tal-kampjonat, però ovvjament għandu l-isfida ta' Arsenal. Għaldaqstant jiena il-bassir tiegħi għal din il-logħba huwa ta' draw. Draw li naħseb li jikkuntenta l-aktar kieku lil Aston Villa milli il-Manchester City. Dak kien it-bassir tiegħi għal din il-ġimgħa. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni bħalma tagħmlu ta' kull ġimgħa u nawguralkom il-kumplament tal-ġimgħa tajba. L-aqwa esperjenza lokali fuq ejabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. ejabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Issa ġurnata tal-Kampjonat Malta Premier se tkun ġurnata li ħatipprometti diversi sfidi interessanti. Bla dubju ta' xejn li l-aktar żewġ logħbiet importanti li se jkollna minn din il-ġurnata se jintlabu nhar is-Sibt li ġej, meta fit-Tony Mezzina Stadium se jkollna żewġ logħbiet mill-klassiċi tal-futbol lokali. Fl-4:15 tintlab il-logħba bejn żewġ rivali kbar, Valletta u Hibernians. Hibernians illi ġew minn żewġ telfiet kontra Floriana u Hamrun Spartans
għandhom diversi players imweġġajn. Biss nemmen li din tista' tkun il-logħba li fiha jqumu l-okkażjoni kontra Valletta, ir-rivali kbar tagħhom. Valletta li min-naħa l-oħra huwa tim li bħalissa qed jissorprendi jinsab fit-tieni post tal-Kampjonat Premier imma għadu ma kisibx telfa waħda matul dan l-istaġun. Forsi din tkun id-darba li Hibernians jelbu lil Valletta? Min jaf. Fis-seba' mbagħad ikollna l-logħba bejn Florjana u Birkirkara żewġ timijiet illi għaddejjin minn forma tajba. Ta' min isemmi li kemmilu li ħadhom il-coach festa Birkirkara kisbu 3 rebħiet mill-aħħar 4 logħbiet. Minnaħa Florjana jinsabu f'ras il-klassifika. U żgur illi ser jippruvaw jagħmlu minn kollox biex iżommu l-ewwel post fit-90 minuta. Il-ġimgħa mbagħad fis-6:15 ikollna il-konfront bejn Mosta u Żabbar St. Patrick, konfront li se jintlab fil-Victor Tedesco Stadium. Min jiftakar x'ġara f'Marzu li għadda meta gowl fl-aħħar minuti ta' Mosta kundanna lil Żabbar St. Patrick mal-aħħar sitta fost ġlied kbir li qam fil-ground bejn iż-żewġ settijiet ta' timijiet, żgur illi ser ikun qiegħed jistenna logħba taħraq bejn dawn iż-żewġ timijiet. Forsi din id-darba Żabbar St. Patrick kapaċi jpattu għal il-Mosta, jew inkella se naraw lil Mostin li se jippruvaw jinqalgħu mill-aħħar post b'suċċess kontra t-tim tal-coach Agnello Parisi. Il-ħadd fl-erba' mbagħad fil-ground li qegħdin naraw fuq l-isfond it-Tony Bezzina Stadium Sliema Wanderers se jilagħbu kontra Marsa Xlok. Logħba oħra li nistgħu nsejħula diretta għall-ambizzjonijiet ta' top 6 illi għandhom sew it-tim ta' Paolo Zammit kif ukoll it-tim ta' Enzo Potenza. Logħba illi jiena nemmen li ser naraw diversi goals fiha. Infakkarkom qabel ma nagħlaq fl-isponsor tagħna Ejjabet. Min jixtieq jittanta xorteħ fuq dawn il-logħb ħodu pjaċir imma bħal dejjem ilagħbu b'mod responsabbli. Qabel ma nagħlaq ukoll fil-grafika li jmiss ser intikom il-proviżjonijiet tiegħi għad-9 ġurnata tal-Kampjonat Malta Premier. Ħodu ħsieb. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.